L-avukati laqgħu b'mod pożittiv fil-pakkett ta' proposti dwar ir-riforma preżentata mill-Partit Laburista fil-qasam tal-ġustizzja. Waqt Breakfast News fuq One, l-avukati Arthur Azzoppardi u Aaron Mifsud Bonnici qablu li hemm bżonn ta' tibdil biex in-nies jinqdew ħafna aħjar mill-qrati. L-avukat Arthur Azzoppardi qal illi llum il-kawżi fil-qorti mhumiex qed jinqatgħu fi żmien qasir. Nemmen illi l-maġġoranza tan-nies li qed jesperjenzaw kawża l-qorti ser jgħidu illi le mhux qed jingħataw ġustizzja f'temp qasir. Saħaq li jaqbel mal-proposta tal-Partit Laburista illi l-oqsma tal-ġustizzja u l-intern għandhom ikunu żewġ entitajiet differenti. Però dwar il-Ministeri nemmen iva li jrid ikollok l-indipendenza dan bħal m'għandek l-indipendenza u d-distak bej il-prosekuzzjoni u d-difiża. Mela allura l-istess b'mod taħdem irid ikollok il-ġustizzja li u l-intern għalih naturalment maħabba x-xogħol primarju li għandhom jagħmlu dawn iż-żewġ ministeri. L-avukat Azzoppardi qal li jaqbel mal-proposta Laburista illi jsir użu mit-teknoloġija biex in-nies jinqdew aħjar mill-qrati. Ma sistema kif qed jipproponi l-Partit Laburista ta' skedar teknoloġiku titkellem aħjar iktar li n-nies jiġu informati b'SMS dawn huma affarijiet naħseb li huma sempliċi. Huma sempliċi u tinħass ħtiġa tagħhom. Taqbel magħhom jiġifieri? Naqbel magħhom 100% għaliex kull proposta li tista' tgħin biex verament il-fajl tal-kawża tal-qorti ma nibqgħux inħarsu lejh bħala fajl, iżda nħarsu lejh bħala bniedem, għaliex kull kawża l-qorti tirrappreżenta l-futur ta' bniedem, issa jiġ dwar il-libertà tiegħu, jiġ dwar l-assi finanzjarji tiegħu. Fil-verità, kull fajl qed jaffettwa l-ħajja ta' bniedem. Mela l-kawżi jridu ħarsu lejhom bħala l-ħajja ta' bniedem. Mela kull sistema li tista' tiġi introdotta biex tgħin lil dak individwu biex issir il-ħaq miegħu kemm jista' jkun malajr u mingħajr skariċja lih innifsu kemm venga għandna bżonna żgur. Tal-istess opinjoni huwa l-avukat Aaron Mifsud Bonnici li qal il-proposta Laburista dwar l-użu tat-teknoloġija mill-qrati tgħin biex in-nies ma jibqgħux jaħlu ġranet mill-lif tagħhom. Tal-inqas jekk l-amministrazzjoni tal-ġustizzja taf li għal xi raġuni u dik il-kawża mhux ħassib pereżempju. Pereżempju għaliex il-ġudikant ma jiflaħx u ilu ma jiflaħx, allura inti taf li għada mhux ħajidħol għax-xogħol pereżempju dak il-ġudikant għaliex m'għandekx inti lill-klijent tal-qorti lill-parti f'dik il-kawża tibatlu SMS, email illi ma jiswa kważi xejn lill-amministrazzjoni tal-ġustizzja tajlu isma' inti tiġix il-qorti tieħux ġurnata lif apposta mill-ftit li għandek jekk għandek lif gawdih mal-familja tiegħek jew ħafna nies fil-lif tagħhom jispiċċaw jagħmlu xi part-time għaliex għandek taħli nofstanhar il-qorti. Il-proposti tal-Partit Laburista għal qasam tal-Ġustizzja ġew ippreżentati mill-mexxej Laburista Joseph Muscat it-tlieta. Huwa qal li gvern ġdid jikkummissjona persuni indipendenti u li għandhom għarfien tal-qasam tal-Ġustizzja biex jagħmlu review tal-ġudikatura u fl-istess waqt li jipproponu t-tibdiliet neċessarji. Imbagħad, il-persuna responsabbli mill-qasam tal-Ġustizzja fih dan gvern ġdid twettaq dawn il-bidliet proposti sal-aħħar ta' din is-sena. Fl-istess ħin, gvern ġdid isaħħaħ il-funzjoni u l-poteri tal-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja waqt li daħħal sistema tat-teknoloġija tal-informatika għal skedar aħjar u ċertezza fejn jidħlu seduti tal-qorti.